a beautiful day. Sky falls, you feel like it's a beautiful day. Grazie ħafna u grazie wkoll lilkom kollha li qegħdin hawn il-lejla. Naħseb inħossni l-iktar ferħan lilhom hija ta' għaliex naħseb jiena iż-żgħażagħ kienu kruċjali ħafna biex Malta llum hija membru tal-Unjoni Ewropea. Iż-żgħażagħ illi werruhom b'kampanja ta' biża illi naħseb kien qatt ta' kuraġġ illi iż-żgħażagħ ħarġu beħġarhom sitt snin ilu jivvutaw iva wara kampanja qalila u negattiva kontra l-Unjoni Ewropea immexxija biex ma ninsewx minn Joseph Muscat bħala wieħed mill-arkitetti tal-kampanja le. Kuntent iktar illi sena ilu wkoll iż-żgħażagħ kienu kruċjali biex il-Partit Nazzjonalista reġa' rebaħ il-gvern. U llum ngħid illum il-Prim Ministru beda d-diskors tiegħu wara l-introduċiet il-Enja. Nawgura lill-istudenti kollha suċċess fl-eżamijiet li se jagħmlu. Tinsewx li sena ilu kien hemm mingħajrkom ċorma ħamalli. Ċorma ħamalli. Għax fajnejn il-Partit Laburista, intom m'intom xejn kienu kontra l-università, kontra l-istipendju, ġlieda qalila biex l-emkast li llum tant niftaħru bih u mmorru nżuruh, l-emkast li kien għalihom ma sarx biex ma ninsewx minn xi għaddew Luis Galia dak iż-żmien ministru meta flok li snejjel ta' snajja li kienu qegħdin kuljum jitilfu l-istudenti biex għamilna l-emkast. U allura l-lum najt iż-żgħażagħ bir-raġun huma favur l-Unjoni Ewropea. Semmew il-programmi Roberta Ellen Dejdun, semmew programmi li l-lum iż-żgħażagħ qegħdin iħossu l-lum, mhux nitkellmu aktar dwarhom. Però jiena l-lum ġejtaw biex najt diskors differenti, imma smajt is-Super One qabel ġejt u naħseb illi hekk hawn xi ħadd f'dal pajjiż illi jrid bidla fil-mod ta' kif nagħmlu l-politika, naħseb żgur illi ż-żgħażagħ huma l-ewwel nies. Naħseb illi ż-żgħażagħ iridu illi l-mod ta' kif issir il-politika f'pajjiżna tinbidel. Intom il-vera moderni, intom il-vera progressisti, intom il-vera nies li tistgħu tbidlu da kollu. L-inċident ta' Elix Periċe Kalaxxon li qed nieħu pjaċir li issa qiegħ taw ta' fuq il-koll. Għadni ma rċevejx risposta minn jum ejlu law. Jiġifieri li jużawlek klip, jaqilbulek il-mod ta' kif tkellimtu jġibulek bil-maqlub. U qisu ma ġara xejn f'pajjiżna, naħseb dan huwa l-ar skandlu li qatt ġara f'din il-kampanja elettorali. U naħseb kull kampanja elettorali li kellna. U għamiltlu żewġ stidenijiet il-Ġew Muscat u ħanerġa' nirrepetihom illum sakemm ningħataw risposta. Jekk tawh informazzjoni skorretta għandu jiċċekkja minn ta' dik l-informazzjoni u minnu irid jingħata penali. Minnu mis-Super One li taħ dik l-informazzjoni skorretta għandu jingħata penali. Imma iktar għar minn hekk, jekk kien Joseph Muscat innifsu illi ħalla li jsir dan l-att, allura dan huwa l-iktar kap ta' oppożizzjoni responsabbli li qatt kellu pajjiżna u ma jixraqlu qatt isir Prim Ministru. Jekk jilab bid-demokrazija, jekk jilab bil-libertà tal-espressjoni b'dan il-mod, le pajjiżna mhux se jerġa' jkollna min jilab mal-libertà tal-espressjoni, mhux se jerġa' jkollna mezzi ta' xandir f'pajjiżna li jimmanipulaw dak li ngħidu aħna l-politiċi u dak li jgħidu ċ-ċittadini, daw qed jitqgħu anke bl-udjenzi tagħhom. Jiġifieri lill-udjenza ta' Super One illi huma Laburisti qegħdin ibellawlhom xi ħaġa li mhijiex verità. Kif nistgħu nafdaw allura lil dawn in-nies fil-Parlament Ewropew? Għamlulna diġà b'sat hemm fir-roti. Roberta l-ewwel jew Ellen semmew il-każ ta' Sant'Antnin. Naħseb dejjaq nieħ insemmuh il-Sant'Antnin, nispera li jaħfrilna, imma mhux Glenn Bettingfield biss, il-kap tal-Oppożizzjoni nnifsu jikteb lil kumitat tiegħi kollu barra lili b'miżinformazzjoni b'affarijiet li mhux vera se jsiru u jmur jiltaqa' minn wara darna mal-Kummissarju Ewropew Dimas biex daw ma ninsawhomx, rid itellifna 17 il-miljun euro.
U wissandhom biljon euro illi wkoll jistgħu joqogħdu jibabsunna magħhom mill-Parlament Ewropew jekk ikollhom maġġoranza. Roberta semmit il-Kumitat tax-xogħol tal-Parlament. Jiena meta ġejt elett morna kollha għandi l-Prim Ministru. U jien illum ħanajda l-ewwel darba, rittu dak il-Kumitat, rittu jien. Imma ġew Muscat ridu wkoll. U l-Prim Ministru qalli ċedih u ħadd xi ħaġa oħra. Kieku dak ħadnieh, kieku aħna llum ġibna ħafna iktar xogħol f'pajjiżna biex tax-xaqa. Ġew Muscat qalli riedu u meta telha hemm ma ħadux. Poġġa fuq l-istess kumitat liħor tiegħi tal-affarijiet ekonomiċi u monetarji bir-redikolaġ li spiċċajna tnej fl-istess kumitat. Dal-aħħar jien ġejt maħtur negozjatur tal-EPP għall-Fond ta' Globalizzazzjoni biex dawk il-ħaddiema illi jispiċċaw mill-post tax-xogħol. Aħna nerġgħu intuhom flus biżejjed biex nerġgħu indaħluhom lura fil-postijiet tax-xogħol. Inħtart f'dak il-kumitat minkejja li jien ma kontx membru ta' dan il-kumitat. U llum żgur niftaħru. Illum jekk tiġi credit crunch fuqna u sfortunatament jispiċċaw ħafna nies mix-xogħol, aħna ħajkonna biex nilqawlhom u li tisi nefqet il-miljuni diġà u ħarġet ma nafx kemm il-elf ħaddiem. Ma lura ħbib tiegħi. Taf dawhomx il daw in-nies. Daw in-nies iridu jagħmlu ħsara lil pajjiżna. Dawn in-nies iridu jagħmlu gambetti lil gvern tagħna, lil gvern tagħhom, għax fl-aħħar mill-aħħar il-gvern Malti mhuwiex tan-nazzjonalisti, il-gvern Malti huwa tal-Maltin u tal-Awċin kollha. Mellejja nagħmlu kuraġġ, ejja nduru ma' Malta u Għawdex u nħeġġu lin-nies joħorġu jivvutaw u jażlu fost il-kandidati tagħna. Jiena l-ewwel Roberta fakritni f'xi ħaġa. Meta kont segretarju tal-IVA, dik kienet tmexxi iż-żgħażagħ tal-Movement IVA. Tellat il-bandiera Ewropea meta ftaħna l-kwartieri tal-Movement IVA. Il-martes niftakara tmexxi iż-żgħażagħ tal-Movement IVA f'Għawdex. Il-lejlin dejdun niftakru jsegwina ftaħt it-tnet kull meta konna nitkellmu fuq l-affarijiet Ewropej. Vince Farrugia mill-GRTU ta' kontribut. Rudolf Xini permezz tal-aqda tiegħu tan-Nertis ta' kontribut. Edward Demicoli fl-MIC. Simon Busuttil fl-MIC. Alex Perix Galaxxone permezz tal-Avokatura. Kolla konna favur l-Unjoni Ewropea, kolla kemm aħna konna favur l-Unjoni Ewropea, aħna ma kellna l-ħadd xettiku u stedina oħra li ili nagħmel u għandi raġun nagħmel għadita kieku mhux ħanajda. Jiddikjaraw il-kandidati kollha tal-Partit Laburista illi huma favur it-Trattat tal-Lisbona dak li jtina s-sitsiġġu qed nerġa' nagħmilha llum. Għax mhumiex ħaj iddikjaraw kollha di u nafx qed ngħid hemm minnu f'kontra it-Trattat tal-Lisbona u nerġgħu hekk nagħmel appell lill-kap tal-Oppożizzjoni li jġiel lill-kandidati tiegħu jgħidulna li huma jiddikjaraw li huma favur it-Trattat tal-Lisbona li jagħti s-sitsiġġu lil pajjiżna. Bib tiegħi kuraġġ, ejjew naħdmu, ejjew noħorġu l-kulħadd jivvota. Aħna n-nies li mhux ħanagħmlu ħsara l-pajjiżna għaliex l-interessi tal-poplu Malti u Għawċi għalina jiġu l-ewwel u qabel kollox. Grazzi ħafna. Grazzi David. Grazie, David.